Il-lejla tajba bibtijaj minna nisti u anke mumiex, u l-lum ovvjament ma tantx nistaw nitkellmu fuq xaġa sabiħa l-eliminazzjoni tal-Milan fil-Koppa Italja. Qegħdin taraw xaġa ddur bħalissa dal-waqt suppost taraw xi ħaġa oħra. Għax taraw l-Ilteja tagħna, l-qattuża msemmija l-Teo Hernandez, illi ddeċidiet titilab mhux bħal Teo Hernandez. Emmi, qegħdin taraw dinja teha li tibża ġej mhux ħanipprova missax jekk immissa provajt ħadd ċans. Għalmenu rajtu, dik hija teha imsemmija għal Teo Hernandez illi għalmenu jitrid tilab mhux bħal Teo l-bira kif kont qed ngħidilkom. Logħba li l-Milan konna diżastru, m'hemmx kelma oħra xi tajt, ma tistax tajt li konna tajjeb. Għax il-gowl laqa ħafna x'kellu jilqa'. Kien hemm xi żewġ xuttijiet tlieta rajt li kellu jilqagħhom, però mill-bqija xuttijiet kienu jew fin-nofs sempliċi li jilqagħhom jew barra jew għalin, ovvjament m'għandux jilqa'. M'għandux jilqa'. Però ma nistax nifhem kif tilab. L-ewwel taqsima u anke laqrik dan mit-tieni toħroġ bir-riservi bħal Serginho Dest, dik it-tilare li issa niżel bħala riserva, Franks. Serginho Dest li kellu jilgħab anke fuq ix-xelluk u Matteo Gabbia. Dawk kienu kollha riservi. Plasta ta' Rosano li ovvjament ma stax tagħmel mod ieħor. Sakemm Davis Vasquez jilħaq it-transfer u forsi jħodlu t-titolarità sakemm jidħol Maignan. Mela. Daw il-plejers ma kinux daqshekk gravi, nazzarda ngħid li ma dejqunix, kważi mhux kollha ta'. Imma kinux ħażin. Imma li jitlu titolari fit-tieni taqsima jitkeċċilek plejer xi minn fuq free foul illi sar minn fuq wieħed minn dak li daħal Junior Messias timbat trid nasal biex titkellem fuq. Jitlu Teo Hernandez barra Messias, Giroud, Leao, Calabria u Bennacer. Li għadu kif ġeddet b'mod uffiċjali nista' ngħidha Ismael Bennacer ġeddet il-kuntratt tiegħu sal-2027 mat-tim tal-Milan. Grazzi Isma. Jitlu daw is-sitta u flok intejbu innasu. L-uniku plej li fil-verità kien ħajtejjeb kien Bennacer. Bennacer iva. Ismael Bennacer tejjeb. L-oħrajn mill-bqija Leao, Giroud, Teo għasindunaw li qed jilagħbu, jew ma ridux jilagħbu, u missom qabdu qalu l-usma iddaħħalni xi aħna moħħna fil-lig jew fis-Superkoppa. Però ma tistax. Inti tiġi ma bħalli u tajtu illu xi importanti. Ma tistax. Dak la ġiru rew fil-ground, ma jfissirx li hekk, però dak la ġiru rew fil-ground. U mbagħad Junior Messias. Mela daħal tajjeb kien ħaj iskorja, tajjeb u rajt. Ftit wara ġab it-tkeċċija ta' Gigi, tajjeb, proset. Imbagħad dak li ġab neħħeħ kollu. Għandek it-tim qed jattakka kollu. So hemm seba' plejers tal-Milan qed jattakkaw. L-uniku tlieta li fadal huma Tomori, Kalulu u Bennacer li qastajt qed jiddefendi imma jaf nofs il-ground. Is-sitta l-oħra, seba' anzi, qegħdin kollha fuq quddiem, ġifieri dik it-tilare, Giroud, Leao, Tonali, Pobega kien għadu fil-ground għasin ġed. Intant Teo bħalissa qed toqmos minn naħa l-oħra. Daw kienu kollha fuq l-attakk, inkluż Teo u Calabria li huma żewġ full-backs. Sawa? Messias minn flok ma ħaddem moħħu u qassam il-ballu, le. Il-dribbler ma jipprova jaqbas il-players. Messi qas. Ġara telef il-ballu, żewġ players friski li kif kont qed insemmi Adopo li kien jilgħab mal-Catanzaro fis-serje ċi sena l-oħra u Bajjeje li qatt ma smajt bih. Wieħed ħal-ballu Bajjeje tal-Ġirja. Teo Hernandez ma kienx hemm, allura ovvjament kellu it-triq kollha vojta biex javvanza kemm irid. Ġera fuq li ġera, tef il-ballun għal-nofs, Calabria mhux hemm biex jgħin Kalulu u Tomori u Adopo pop bix-xelluk jeleb il-Tata Rosano. Fil-100 u 13 minuta, 117, 115, xaġek. Ma tippretendix taġġi Pedro, kollha ħidda fuq wara. Ma nistax nagħmlu dawn l-affarijiet.
Ma nix għattet nitkellem aktar fuq din l-loba li ħana qafaw. Najdilkom illi narakom mal-loba mal-leċċa. L-aħħar ħaġa biex nżid xi ħaġa fuq mhux fuq ħan nitkellem iktar fuq il-partit għax m'hemmx tent li f'diżastru. Li ħanżid ftit huwa dwar il-training tal-lum. Illum irkupraw għall-loba mal-leċċa Origi u Kier sakemm ma jerġax jinqalalhom xi ħaġa għadha. Jiġifieri jitru illi il-plejers imweġġajn naqsu għal 6 li huma Ibrahimovic, Florenzi, Mejnon, 3, Krunic, 4 illi kien imsemmi li jidħol mal-Leċċa ma middera le, forsi għalmenu jidħol għas-Super Cup. Nżidu l-Tonali li huwa skwalifikat għal mal-Leċċa 5. Rebic 6 li ma nistax nifhem jiena kif iweġġeb dan il-mod. U hemm anki Ballo Touré 7. Mingħajr Tonali li huwa skwalifikat jiġu 6. Jidħol lura Malik Thiaw illi bħalma nafu kien skwalifikat il-bira minħabba karta ħamra li kien qala ma' Schalke, żewġ logħbiet, waħda minnhom għamilha dis-sena fit-Tazza Ġermaniża qabel ma firma man-Milan u ovvjament kellu jitlef il-partita tal-Koppa Italja kontra Torino. Ġiri dan qabel is-sena li ħamm wissa jiddebutta fil-Koppa Italja għax il-Milan ovvjament iddeċidew li joħorġu minn din it-tazza. Irkupraw kif għattilkom Kier u Origi, però għandna aħbar ħażina fuq Mejnon. Jidher li l-goalkeeper Mejnon għalmenu li qed jinġema u li qed jissemma bejn 40 u 50 ġurnata oħra. Qed ngħidu 5 xhur barra, nofs staġun. U dan f'Novembru ritira fil-World Cup. Meta Deschamps ma jatlux ma' Franza ħada bi kbira. Issa fadallu sa nofs frar. Aktarx bil-logħba ma' Tottenham kollox jitlef. U ritira fil-World Cup. Xina. Bħalma tafu ma tantx ingerger, ma tantx immaħdar. Biss, naħseb li ħatiġi inkwadratura iva fuq teha, inkwadratura. U għat il-kamra sportiva jħobbu jidru xi ħaġa minnu. Din naraw il-teha. U anki l-Dias issa ninduna li hemm Dias ukoll. Dak huwa Dias. Qegħdin naraw il-teha u l-Dias qegħdin jilagħbu flimkien teha xejna jura, allura ma triġi. Fil-fatt ta' tal-jew qed li ma samatna ngħid jura tal-jew. Għammi, tħares li l-mobile u biex naħseb kide. Ftit momenti daqsxejn differenti mill-partita ma naf li ħafna minnkom tieħdu pjaċir taraw il-qtates u anke forsi x'tib ta' pezz oħrajn qas insejħilhom annimali niddejjaq. Għazhomx annimali, għazhom it-tfal tiegħi, ma nafx x'ħanoqgħod ngħidulhom annimali. Anke l-editur stess, Antonello naf li jħobbhom ħafna, allura awtomatikament kultant nuru xi ħadd minnhom il-min ikollna ċans nuru. Fil-fatt kull ma ħoddilkom taraw il-lejaw, però dak l-iktar diffiċli għax miskin ma mull żgħir għadu jibża ħafna. Għadu żgħir ħafna lejaw u jibża ftit għax kieku naraw xi darba ninkwadraw xi marbija Zlatan teha u Dias rajtuhom anzi jonqos li taraw il-lejaw. L-aħwa ħbib tiegħi daqshekk allum ħaneqaf hawnhekk jiena niltaqgħu għall partita kontra l-Leċċe nhar is-Sibt li ġej fis-sitta, però ovvjament intom taraw il-video tal-partita il-ħadd li ġej. Fakkarkom biss li għandna l-YouTube channel tagħna il-Kamra Sportiva biex kif tkunu hemmhekk tagħmlu daqsxejn ta' like u subscribe fuq. Il-lejl it-tajjeb tiegħi bħal dejjem Forza Milan.